F'inqas minn 48 siegħa mill-attentat ta' qtil fuq ħajjet l-imprenditur Hugo Ketkuti ta' 51 sena minn San Ġiljan, il-Pulizija komplet tintensifika l-investigazzjonijiet tagħha biex tistabbilixxi l-motiv wara l-attakk li ħasat lil bosta b'mod partikolari n-nies involuti fil-qasam tad-divertiment f'Paċeville. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-Pulizija żvelaw ma' One News li l-Pulizija mhux teskludi li wara l-attentat ta' qtil minn Bojan Xmelik, raġel Serb ta' 35 sena, jista' jkun hemm id moħbija ta' persuni li kellhom kontijiet xi jħallsu mas-Sur Ketkuti. Il-Pulizija tidher konvinta minn dan fid-dawl tal-fatt li l-akkużat mixli bl-attentat ta' qtil ta' Hugo Ketkuti l-ġimgħa fil-għaxija ma lissinx kelma waħda la meta kien mistoqsi mill-Pulizija wara li ġie arrestat u lanqas fil-qorti. Is-sorsi sidu jgħidu li l-Pulizija qed tistenna li saħħet Ketkuti li ġarrab żewġ feriti gravi fl-istonku tiegħu tkompli taqleb għall-aħjar biex tkun tista' tkellmu. Fost oħrajn il-Pulizija qatt trid tistabbilixxi jekk is-Sur Ketkuti kellux konoxxenza tar-raġel Serb minn qabel. Skont sorsi qrib One News, diversi xhieda fl-istabbilimenti ta' Ketkuti ta' fata ġebla l-bot minn fejn seħħ il-każ innutaw li Xmelik kien ilu jistenna l-wasla ta' Ketkuti mill-ġimgħa filgħodu. Żidu jgħidu li Xmelik der jixrob f'wieħed mill-istabbilimenti f'Paċeville josserva kull nitfa ta' moviment ta' Ketkuti qabel der jersaq lieh, janqu u jnitfu b'żewġ daqqiet ta' sikkina. Dan jidher li jaqbel mill-filmati tal-kameras tas-sigurtà li l-Pulizija ġabru mill-istabbiliment il-ġdid Hugo Seafood & Cocktail. Fil-fatt jidher kif l-allegat aggressur ipprova jagħti wiċċu b'kappell isfar qabel ma jgħinaq lil Ketkuti u aggredih fl-istabbiliment il-ġdid li sal-ħadd filgħodu kien għadu miżmum maqful. Intant minkejja li Ketkuti baqa' miżmum fit-taqsima tal-kura intensiva fl-isptar Mater Dei, il-vittma kompla jwieġeb tajjeb għall-kura u jinsab f'qagħda stabbli.